Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenek Adami ġustifika d-dibattitu kontra pajjiżna organizzat mill-Partit Nazzjonalista billi sostna li Malta m'għandix tibża minnu. Huwa għamel dan waqt li kienet jipparteċipa f'dibattitu mad-deputat Laburista Dr. Ramona Attart fuq l-Istazzjon Nazzjonali s-Sibt filgħodu. Jumejn biss wara li ħareġ li l-Partit Nazzjonalista ilu xahar jipprepara l-dibattitu fuq is-saltna ta' dritt intiż biex iperreġ isem pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Iżda dwar dan kollu Beppe Fenek Adami qal hekk. Inti għamiltu tant affarijiet tajbin, għalfejn tibżaw minn dan id-dibattitu. Ġifieri maħniex nibżaw, qed ngħidu li intom dal-paniku. Ġifieri dan Mhux tal-li hekk tal-li Fenek Adami sostna li l-Laburisti ma jifhmux biex jikkritikaw dan it-tixwix kontra pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista jagħmel ħsara, hija possibbli ma tifhmux. Forsi ma nifhmux biżejjed x'inhi l-Unjoni Ewropea, forsi ma nifhmux biżejjed x'tirrappreżenta l-Unjoni Ewropea, forsi ma rridux nifhmu x'inhu d-dover tal-membri parlamentari Ewropej fil-Parlament Ewropew. Beppe Fenek Adami saħansitra qabbel is-saltna ta' dritt f'pajjiżna ma' dik fl-Ungerija biex jiġġustifika l-aġir kontra pajjiżna. U allura fil-Parlament Ewropew fil-ġranet li ġejjin se ssir diskussjoni fuq is-salta ta' dritt f'pajjiżna bħalma jsiru diskussjonijiet fuq is-salta ta' dritt pereżempju fl-Ungerija. Intant id-deputat Laburista Ramona Attart notat l-ipokrezija ta' dan kollu u saħansitra double standards quddiem sitwazzjonijiet li jseħħu f'pajjiżi Ewropej oħrajn. Viktorja Marinova, Bulgarija, Lira Meki fl-Irlanda. U l-biraħ stess, splużjoni għalkemm fortunatament minn qtil fuq splużjoni fuq il-karozza ta' ġurnalist Taljan. Insaqsijena, xi ħadd mill-MPs tal-Partit Nazzjonalista ressaq il-qudiem diskussjoni dwar kollu. Dr. Ramona Attart spjegat ukoll id-differenza fis-saltna ta' dritt taħt Gvern Laburista, ikkumparata ma' dik fi żmien Amministrazzjoni Nazzjonalista, b'mod partikolari brabta mal-ħatriet tal-ġudikatura. Fi żmienna m'hemmx fiduċja fil-membri tal-ġudikatura, aħna li biddilna l-mod kif jirriformaw, kif jiġu appuntati il-membri tal-ġudikatura, qabel ħanejlek x'kien jiġri qabel. Fi żmien missier anki Beppe Fenek Adami meta kien Prim Ministru li għandi kull rispett lejh. Handpicked kienu l-membri tal-ġudikatura u anki meta Dr. Beppe Fenek Adami kien assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Ġustizzja. Handpicked! Silvio Camilleri kien handpicked minn avukat ġenerali u ma kienx maġistrata jew imħallef qabel mill-ewwel prim imħallef. Handpicked.